Senjora, x'ismek? Priscilla. Isma, tit tiħu lift mad-Danuzan? Mux xorta. Nsaqsuk affarijiet insurafu fuqek. Tlaqna belejja. انتو دانا Jien id-dan. انت الدان. Possibel, xu għedġu xaf minna. Alright. Le għaw jien bumper to bumper. Mela kalli li ħatafel. Mela jew xsibi. Prija, dina naqqa Close fuqek. edin, eh? Xej. Edin close. Prija, ħal-qotek ma tiddejjaqx, u? Le għaw to. Optik għetzes jow. Le, insomma, bħalissa ma tanċu tinħob, għaxa sana, ma insomma. Lej, mara ta' darjen, għandi tifel. X'ismu? Lejon. X'in iktar f'aġenda li tħobb tagħmel? Xej ma sirt nħobb nagħmel. Kollox idejqek. Kollox ser idejja, inni bitti sir kollox. U bħala mara żomm il-karozza maħmud. Le, maħmud ġajjena l-karozza tiegħi. Ejja, Nżomm l-intern tajjeb. U barra u ġewwa jitla l-ħaxix u l-mushrooms. Ma jimpejja. Imma ġifieri ġewwa nadifa. Le, minn ġewwa mal-magna qalba u hekk insomma tajba. Ġifieri kemm taħdem il-verità. U jekk tieħu panċer taf bidlu? Le, laqas irrid nitaleb. Sander kellu xi ġewġ kilos ramel fil-karozza. Anka wirdien kelli. Anka wirdien. Ma nafx xi naħseb fl-oħrajn anka ħaxix ħażin naħseb tal-għali. Ħaxix ħażin. Kellek il-ħamrija bil-forsi ma Kont għaddej bil-karozza kien hemm maġġu ta' festa minn daw. Minn dak li jkun fuq kolonna? Minn daw tal-armar. Kbir tal-festa kbir tal-sek, xitna xilek. Ma kif waqqajtu? Xitna xilek, mux jaxtaw għal-otlu il-di. Mela kien fuq kolonna. Marri, zomma da. U kien weapon dal-loġri għal-wenin jew le? L-anġlu normali. Għaxtu kien iżom, da. Jina najdlek taf xatt inti kif waqqajtu il-anġli. Fuq. Normal, u għaxam allergic. Fuħa tamil li d-deni, fimt? Fimt. Minna bħiġ finti mdejqa ħdejja xina nerħil fuħa minni. Anka jina. Ma taġu t-terħita. Għara naqra, nfu. Insomma. It-tejlinta ma tkomx xaħġa li tamlu li allerġija. Ma nintnux. Le, ma tintnux. Bħal orrajt nara. Normal. Normal, kollu. Bħal orrajt nara, korrajt naħseb ma orrajt inti. Nekki nħox, orrajt. Priscilla. Orrajt naħseb b'san. Orrajt, ta. Naħseb inti għajt jen. Anka, inti għazam. Kem bittina? Lilkom. Femni. Tinsi xitħani kejk, ma xin. Le, inti kimmela jena inti knaħanajnu. Femni, fem. Sissa demek ħadmet, Kull minn tajna jgħid, taħna eżempju taħna najn l-ura. U ġoni anka bħewsa taħna taħbli. Jina ma norqodx bil-lej u noqgħod nara television mal-lej. Ma torqodx rasek l-isfel u għandek dissilli taħnek il-barra. Le, għax kiku ma toħroġ fil-ħodu. Għandi problema, ma tantx norqod bil-lej. Anka Sander għandu. Issa sibt mod. Forse għan ixrukjak li għanejlek, imma jemma bħax norqob bħalek. Umbat fittix fuq l-internet u skoprejt illi jek torqot Harwin Hota, torqot aħjar. U jiena skoprejt li għalu jek tal-li banana bil-qaxrab kollu. Għamilta dik. Tiġi sewda. Yeah, it makes you sleep, saw. Uġratek? Ma provajtix. Mela, u bata jidna kif fajt. Ija, bat nejdilkom kif fajt, mela, nibatilkom email. La, għala mux ritratti. Alright. Daħalla fl-inkwit. Nirċifi ritratt. Bil-banana mollija. Mela, jien wasalt. Ciao, grazzi ta' kemm Grazzi, ħafna ħadd pjaċir indur ma'kom, ħafna. Grazzi, Medici, kemm!